Tistaqsux lili. Hekk donnu rrid jgħidilna l-Prim Ministru Robert Abela meta staqsejnieh x'inhu jiġri wara li f'temp ta' ġimgħa mietu 8 persuni bil-COVID-19 f'pajjiżna biex farfar kollox fuq il-Professur Charmaine Gauci. X'inhu jiġri? Dik id-domanda jkun għaqli li tagħmilha lis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika. Hekk kif pajjiżna jinsab f'nofs mewġa oħra tal-pandemija b'aktar minn 400 każ ġdid irrappurtat fl-aħħar 10 ijiem, Robert Abela jirrifjuta li ħares lejn ir-realtà u jgħid li l-Gvern qed jimxi sew. F'pajjiżna il-handling tas-sitwazzjoni jibqa' wieħed li huwa tajjeb. Il-Prim Ministru saħansitra pprova jdawwar dak li qalet il-Professur Charmaine Gauci ftit tal-jiem ilu f'paper xjentifika li kitbet u li fiha qalet li l-attivitajiet tal-massa u l-kliem żejjed bħal is-sitwazzjoni hija taħt kontroll u aħna se nibqgħu miftuħin għall-business kienu jaħtu għal din it-tieni spike ta' każi. Bil-Prim Ministru għal xi raġuni jażel li kwota kliem li kien listenni id-Deputat Prim Ministru Fearne f'konferenza tal-aħbarijiet. Mhux wisq impressjonat b'dan kollu l-istess Fearne li daħal Kastilja ftit wara Robert Abela u li kkonferma li l-paper tal-Professur Gauci timxi fuq il-fatti xjentifiċi li importanti li wieħed jagħti każhom. Il-frażi il-gwerra ntrebħet ma tixjien. Charmaine Gauci qalet li l-kliem li sar kien fieraħ. Il-Prim Ministru tefħa fuqek għax qal li inti għadt il-gwerra merbuħa. Le, Charmaine Gauci u sħaba għamlu paper ċentifika illi spjegat is-sitwazzjoni kif inhi u timxi ma' xjenza u naħseb jiena dak li tgħid. Referi tal-kliem li sar, il-Prim Ministru tefħa fuqek. Intant meta staqsejna lill Prim Ministru kif jista' jinsisti li s-sitwazzjoni qed tkun ikkontrollata tajjeb meta f'pajjiżna kellna żieda daqstant qawwija ta' każi u fatalitajiet, Abela donnu konsla bin-numri f'pajjiżi oħra. Pajjiżna ftit tal-ġimgħat ilu kellna 6 każi attivi. Illum għandna 700. Ħares lej x'qed jiġri f'pajjiżi oħrajn. Franza 13,500 każ ġurnata. L-Ingilterra proġettati li jkollhom 50,000 każ. Qed tikkonslax pajjiżi oħra għandhom. Kristina Majra għal Net News mill-Belt Valletta.